Irid ikun hemm bilanċ bejn l-edukazzjoni u l-inħarsu l-ħajja universitarja. Hekk sar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'laqgħa li kellu mal-membri tal-KSU fejn ġew diskussi l-isfidi li kull student qed jesperjenza fid-dawl tal-pandemija. Il-President tal-KSU Matthew Xwiereb qal li jekk kif l-Università reġgħet fetħet għal sena akkademika ġdida minkejja li ġew indirizzati kwistjonijiet dwar kif se jsiru lezzjonijiet, buħut online u oħrajn fil-klassijiet ma ġewx ikkunsidrati ta' sfidi oħra li kull student qed jgħaddi minnhom matul dan iż-żmien. Fost dawn hemm l-isfida li wieħed ma jkollux ambjent idejali u lanqas riżorsi biex jistudja. U semma kif fl-aħħar xhur saħansitra kien hemm studenti li spiċċaw fil-faqar tant li lanqas flus għall-ikel ma kellhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wieħed lill-KSU li l-Partit Nazzjonalista se jkun ta' spalla l-istudenti kollha b'mod speċjali f'dan iż-żmien tant diffiċli għalihom. U qal li l-istudenti se jkunu ta' priorità biex jassiguraw li kull sfida li tista' tinħoloq tiġi indirizzata minnu fih u tittaffa tbatija f'dan il-perjodu li hu wieħed diffiċli għal kulħadd. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għaż-żgħażagħ Robert Kutajjar, il-President tal-MZPN Joseph Grech u l-President tal-Forum Professjonisti tal-Partit Nazzjonalista Graham Bencini.